kwoti biex iktar nisa ikunu f'pożizzjonijiet ta' teħid ta' deċiżjonijiet u f'bordijiet u r-rappreżentanza tan nisa fil-bordijiet li għadha baxxa minkejja li 60% tal-gradwati huma nisa kienu fost is-suġġetti diskussi fl-ewwel minn sensiela ta' dibattiti li ser ikunu qed isiru dwar it-triq ta' Malta fl-Ewropa. Għal dan id-dialogu pubbliku ipparteċipaw il-membri parlamentari Ewropej nisa Claudette Abela Baldacchino, Marlene Mizzi u Roberta Metsola Tedesco. Huma tkellmu dwar il-mentalità u l-kultura li qed tinbidel bil-mod il-mod b'nisa li huma kapaċi li bil-ħila tagħhom ikollhom pożizzjonijiet ta' tmexxija daqs l-irġiel. Claudette Abela Baldacchino tkellmet dwar l-importanza tas solidarjetà li huwa prinċipju importanti tal-Unjoni Ewropea. Qalet li dan għandu jitwettaq fil-prattika b'mod speċjali ma' pajjiżi bħal Malta, kif Malta ma tistax iġġor il-problema waħedha. Min-naħa tagħha Marlene Mizzi qalet li din hija problema sensittiva u delikata ħafna u s-soluzzjoni mhijiex faċli. Qalet li s-soluzzjoni għandha tkun waħda holistika għax huwa faċli li naqgħu biss fuq l-aspetti emozjonali u personali tal-problema, iżda għandu jkun hemm rispett min-naħa tal-Unjoni Ewropea għas-sentiment tal-poplu Malti. Roberta Metsola Tedesco Trikkas tkellmet dwar l-aspetti differenti li jistgħu jwasslu għas-soluzzjoni. Dan id-dialogu li sar far id-dus ta' Sliema kien organizzat mill-Musec bħala parti mill-attivitajiet tas-Sena Ewropea taċ-ċittadini.